Il-ħajja ta' Ben, tifel ta' 10 snin li jbati bl-awtiżmu, ħadet xejra pożittiva malli akkwista lil Quincy, kelba ta' razza Golden Retriever li temmet 18-il xahar ta' taħriġ intensiv biex tagħti servizz lil min ibati minn din il-kundizzjoni. Ben spjegat ma' One News il-progress li bina qed jagħmel bis-saħħa ta' Quincy. Mxejna pass, kellna ħafna jnuna minn ħafna mill-iskola, minn entitajiet, però mxejna u t-tifel illum u aħjar minn meta kellu għan ovvjament. Quincy ġiet malma tħoss u tieħu azzjoni meta Ben ikun qed ibati minn xi sintomi li ġib magħha l-kundizzjoni tal-awtiżmu. Meta ta' frustrazzjoni jitħossu lil Ben u tersaq lejh u titla' miegħu biex jiżhom kuntent u isu jgħaddilu malajr. It-tama tal-ġenituri ta' Ben hija li permezz ta' Quincy binhom ikun jista' jgħix ħajja indipendenti kemm jista' jkun. L-aspirazzjoni tagħna huwa li Ben jiġi indipendenti kemm jista' jkun. Dik hija l-iktar ħaġa li aħna nixtiequ li naraw il-Ben indipendenti kemm jista' jkun. Il-proġett ta' servizz speċjalizzat minn klieb għal min ibati bl-awtiżmu huwa frott xogħol il-Fondazzjoni Service Dogs Malta li minn meta twaqfet fl-2013 ħarġet b'suċċess 6 klieb, kif spjega l-Viċi President tal-Fondazzjoni Joseph Safraċ. Il-kelb jgħin biex jikkalma t-tifel u hekk it-tifel u l-familja tiegħu ikollhom ħajja ta' kwalità aħjar. Preżenti għal gradwazzjoni ta' Quincy kien hemm il-Ministru Evarist Bartolo li sostna kif tfal bil-kundizzjoni tal-awtiżmu għandhom jiġu mejjuna għaliex għandhom ħafna talent x'joffru lis-soċjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.